Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ġbarna hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' San Franġis de Sales, isqof u duttur tal-Knisja. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Ruħ Lucy Portelli. Qegħdin ukoll fil-ġimgħa ta' talb għall-għaqda tal-insara. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inti rid li l-isqof San Franġis de Sales isir kollox għal kulħadd għas-salvazzjoni tal-erbieħ. Fil-ħnina tiegħek għatina li nitalmu mill-eżempju tiegħu biex fis-servizz tagħna lil ħutna l-bnedmejn
dejjem nuru magħhom il-ħlewwa ta' mħabbtek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għani mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien David raġa lura mit-taktija mal-Amalekin u kien ilu jumejn f'Siklag. Fit-tielet jum ġe raġel mill-kamp miħden Sawl bi ħwejġu mċarta u t-trapp fuq rasu. Kif wasal quddiem David, intafa wiċċu fl-art u sellimlu. U David staqseh: "Minejn ġej?" U dak wieġbu: "Ħrabt mill-kamp ta' Iżrael." U David qallu: "X'aħbarijiet għandek minn hemm?" Ejli Isa. U wieġbu: "Il-poplu ħarab mit-takbida, ħafna minnhom waqgħu u mietu. U mietu wkoll Sawl u Jonatan ibnu." David qabad u ċarrat ħwejġu u jekkamlu wkoll in-nies li kellu miegħu. U bdew inewħu u jibku u samu sa filgħaxija għal Sawl u għal ibnu Jonatan u għal poplu tal-mulej u għad-dar ta' Iżrael għax kienu inkerdu bix-xapla. U qal David: "Kif intemm ġmielek Iżrael fuq l-għoljiet, kif waqgħu il-kalbenin, Sawl u Jonatan dħulin u maħbubin, ma nfirdux la f'ħajjithom la f'mewthom. Eħfef mill-lajkli aqwa mill-liljuni, xbejbiet ta' Iżrael ibku lil Sawl, libbiskom bil-kreżmi u l-brukkat, żejnilkom il-bieskom bid-deb. Kif waqgħu il-kalbenin, waqgħu fil-ġlied, Jonatan fuq għoljietek maqtul. Jien imolli għalik, Jonatan ħija, l-għoża tiegħi u l-għaxqa għalija. Imħabtek għalija eżes minn ħabbet in-nisa. Kif waqgħu il-kalbenin u intilef tamir il-gwerra." Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, Salm responsorjali: "Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek mulej u nkunu salvi." Oraj ta' Iżrael għati widen, int li tmexxi bħal merħla il-Ġuzeppi, int li qiegħed fuq il-kerubini, iddi quddiem Efraim, Benjamin u Manassi, qajjem il-qawwa tiegħek u wejjaħ għas-salvana, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek mulej u nkunu salvi. Mulej Alla tal-eżerċti, kemm seddum tinkorla minkejja t-talb tal-poplu tiegħek. Tmajtom il-ħobs maġun bid-dmuħ, skejtom id-dmuħ bix-xaba. Għamilt minna it-tilwim tal-ġirien tagħna, l-edewwa tagħna jiddieħku bina. Itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek mulej u nkunu salvi. Iftħinna qalbna mulej biex nifmu dak li jgħid ibnek. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu mar id-dar u l-kotra reġgħet inġemet hekk li anqas biss setgħu jieklu. Rabatu malli semgħu ħarġu biex iżommuh għax qalu li telef moħħu. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Għanejt kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq il-qaddis tal-lum. Illum dejna naqraw siltiet mit-tieni ktieb ta' Samuel.
imma tkompli l-istorja ta' Sawl illum qegħdin naqraw fuq il-mewt tiegħu, din il-rakkont tal-mewt tiegħu. Band oħra jgħidilna kif miet Sawl, imma hawnhekk qed jagħtina l-aħbar biss, qed jagħtina l-aħbar biss. Dan il-qaddej li ħarab mill-kamp ta' Iżrael u jirrakkonta lil David li David u ibnu Jonathan mietu. U David qisu jikkomponi eleġija, jikkomponi poeżija ta' niket fuq Sawl u Jonathan. Ma ninsewx li Jonathan kien qisu ħoħ għal David, kien ħabib kbir. David u Jonathan kienu jisom aħwa. U David jistieden lill-poplu ta' Iżrael biex jibkej biex jagħmel sagrifiċċju anki għal Sawl u għal Jonathan li mietu hekk fil-gwerra skandalożament. Il-midluk tal-mulej imut b'mod skandaluż fil-gwerra. Tajjeb, b'xi mod din il-mewta ta' Sawl hija figura ta' Kristu, ir-raġel midluk tal-mulej li jmut skandalużament fuq is-salib. Ara, is-silta tal-Vanġelu tal-lum dawn iż-żewġ versi li tagħna San Mark huma sinifikattivi ħafna. Ġesu mar id-dar, kotra reġgħet inġemet għalinna, u rabatu mal-li semgħu ħarġu biex iżommuh għax qalu li tilef moħħu. L-istudjużi isibu diffikultà fuq din is-sentenza dwar min tilef moħħu, Ġesu tilef moħħu, jew il-familja tiegħu tilfet moħħha, jew il-folla tilfet moħħha. Tajjeb, iskolli Ġesu kien jinsab f'sitwazzjoni ta' iżolament. Il-profeta huwa dejjem iżolat, waħdu. Il-profeta huwa dejjem waħdu. Interessanti din. U Ġesu huwa wkoll il-profeta iżolat. Biex tmur ħdejh tittamel il-qabża tal-fidi. Mhux biżżejjed ir-rabta tad-demm, mhux biżżejjed il-konoxxenza, imma hemm bżonn il-fidi f'Ġesu. Tilef moħħu, mhux għax Ġesu tilef moħħu, imma huwa l-profeta li mhux mifhum. Dan jippreżentana San Mark fil-Vanġelu kollu tiegħu. Ġesu huwa l-profeta li mhux aċċettat, li mhux mifhum, li ma jemmnux fih. Ħalli nitkellmu fuq il-qaddis tal-lum. Illum qegħdin niċċelebraw is-San Franġis de Sales. Dan twieled kien it-13 il-wild tal-familja ta' Savoja. Fl-1567. Minn ġkunitu kien il-fissut ta' ommu dan, 13 il-wieħed, tajjeb, il-fissut ta' ommu kienet toqgħod taqralu il-ħajjiet tal-qaddisej li jismu Franġisku. Interessanti din. Kienet toqgħod taqralu l-ħajjiet ta' San Franġis ta' Assisi u l-ħajja ta' San Franġis ta' Pawla. U dan kien jgħidilha, diġà hemm żewġ qaddisin Franġiski kif se nkun jien ukoll. Kellu karattru ta' deb dan San Franġis de Sales, missieru rridu jieħu l-karriera tan-negozju u għażel li jsir qassejs. Sar qassejs u bar jippretka fil-Kablè fi Franza fejn kienet żona kalvinista. U dan irnexxielu bil-ħlewwa tiegħu, bil-predikazzjoni tiegħu, kien predikatur tajjeb, bil-predikazzjoni tiegħu reġġa' lura ħafna minn dawn il-Kalvinisti lejn il-Knisja Kattolika. Kien direttur spiritwali kbir. Għad baqalna fuq il-fitra minn tiegħu kien jikteb ħafna dan, kien jemmen ħafna fil-medja. Dan fil-fatt huwa il-protettur tal-ġurnalisti. San Franġis de Sales huwa l-protettur tal-ġurnalisti. Tajjeb, kien ta' ispirazzjoni kbira. San Franġis de Sales waqqaf kongregazzjoni ta' storijiet tal-viżitazzjoni
ridhom iżuru l-morda u duru bil-foqra. Għalkemm kien għadu żmien, għadu ma sarx żmien biex jibdew jaħdmu għax imbagħad jieħu dil-biċċa xogħol San Vincenz de Paul. Tajjeb, imma kien promotur kbir, kien dinamiku, kellu karattru tad-deb, kienu jgħidu għalih, n-nies kienu jgħidu jekk Franġisku huwa twajjeb daqshekk, mela Alla kemm huwa twajjeb. Ara ftit, kellu karattru li jittieħed hekk. Ejwa, 155 sena f'Lyon fi Franza. Ftit wara sar isqof u għamel ħafna ġejt, imbagħad 155 sena u ftit wara sar għaddejs u dottur tal-Knisja. Kien ta' ispirazzjoni wkoll għal San Juan Bosco. San Juan Bosco fil-fatt il-kongregazzjoni tiegħu semmija Salesjani għal San Franġis de Sal. U anke San Juan, il-Papa Ġwanni 23, kien iqisu mudell tiegħu. Għaddejs modell għal-Papa Ġwanni 23. Nitolbu dal-qaddis biex jatina li nkunu messaġġiera tal-imħabba u tal-ħnina talla u nkunu xandara tal-Vanġelu ma dawk ta' madwarna. Qegħdin fil-ġimgħa tal-laqda tal-insar kemm huwa qaddis opportun dan li jgħallimna kif inġibu ruħna mal-barranin ma dawk li huma barra mill-Knisja, ma dawk li huma mitlu fejn isu. Aħna niftakru llum fil-ħerqa ta' San Franġis de Sal għas-salvazzjoni tal-irwieħ li tolbu lil Alla li nkunu nixbħuh fil-ħlewwa tal-imġiba tiegħu biex irresqu lil kull min nistgħu għal għaqda sħiħa ma' Kristu. Wettaqmu lejn il-Knisja tiegħek fil-ħidma tagħha għas-salvazzjoni tal-irwieħ u għall-konverżjoni tal-midin bejn nitolbu. Għamel li dawk kollha li jisqalu li Kristu ibnek u l-mulej ikunu ħaġa waħda bejniethom fil-Knisja waħda tiegħek nitolbu. Kun ma dawk li inti għażil biex ikunu rajja tal-poplu tiegħek f'dawn il-gżejjer, ħalli bil-kelma u bl-eżempju flimkien mal-kleru kollu iħabbirku għal ġid ta' dejjem tagħha nitolbu. Għati l-mistieq ta' dejjem lil qaddejja tiegħek Lucy Portelli u lil dawk kollha li tul ħajjithom ħabbirku għal ġid ta' kulħadd nitolbu. Għawilna qalbna biex bil-mezzi kollha li għandna il-koll kemm aħna inħabbirku għal kobor tas-saltna tiegħek f'pajjiżna nitolbu. Nitolbuk Murej għalina l-koll ġejna din l-Ewkaristija tina li nkunu messaġġiera tal-imħabba u tal-ħnina tiegħek ma' dawn kollha li niltaqgħu magħhom nitolbu. Nitolbuk għall-ġurnalisti kif qed dan San Franġis de Sal huwa l-protettur tal-ġurnalisti. Nitolbu għall-ġurnalisti kollha biex ikunu xandara tal-verità, ikunu bilanċjati, mhux sensazzjonali. Nitolbu għall-ġurnalisti kollha biex jgħalfu il-missjoni u r-responsabilità tagħhom nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu b'mod speċjali għall-morda u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk ukoll għall-paċi fid-dinja mulej ħenna għalina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, għatina li nitalmu minn San Franġis de Sal biex bħalu bil-ħeġġa kollha inħabbirku għat-tiġdid Kattoliku ta' twelidna, ħalli nżommu bla mittifsa il-wirt tal-valuri insara li jagħmilna nazzjon nisrani bi Kristu siedna.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna. Nitolbuk biex bis-saħħa tiegħu tkebbes qlubna b'dak in-nar tal-Ispiritu Santu li bih ħeġġitx b'mod tal-għaġeb il-qalb ħelwa ta' San Franġis de Sales bi Kristus jiedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristus jiedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Franġis de Sales, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erb bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha, u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Lucy Portelli li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Franġis de Sales, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet
jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-denni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu tħejli d-dinja dan il-ġisem bid-dem għat-tistijek eħlisna meħtijiet kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem tiegħek tħallina qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħares.
Inhu bil-wieqfa u bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li bitqalbina li għamilna insiru nixbħu lil San Franġis de Sal fl-imħabba u l-ħlewwa tiegħu biex nissieħbu miegħu fil-glorja tas-sema. Bi Kristu siedna ħanejdu dawk it-tlieta Marjiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u nitolbu għal persuni li nixtiequ niftakru fihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murejn miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Il-mulejn magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.